L-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil saħaq li l-gvern li kiseb l-akbar mandat elettorali fl-istorja mill-indipendenza law għandu jirriżenja. Busuttil għal dan waqt intervista fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Quddiem il-fatt li 11 persuna tresqu l-qorti biex jaffaċċjaw il-ġustizzja, Simon Busuttil qal il-gvern għandu jirriżenja. Inti ma kontx tistenna illi li jitressaq Keith Schembri, Chief of Staff ta' Prim Ministru fl-20 ta' Marzu, messa waslet għal-riżenja tal-Gvern Malti. Quddiem din id-dikjerazzjoni, il-preżentatur fakru f'episodju taħt Gvern Nazzjonalista. L-istess argument jekk meta ħareġ il-famu skandlu taż-żejt, skandlu enormi fi żmien Gvern Nazzjonalista, kellu jirreżenja l-Gvern Nazzjonalista kollu, ma għamiliex, L-onet konna viċin ħafna ta' elezzjoni. Kien hawn fejn Simon Busuttil sostna li qed jeżżes il-pedestal tal-Laburisti. Jiena qisni qiegħed neżżes il-pedestal tagħhom. Tweġġaħħom inti ħafna. Rigwardan il-gvern, Simon Busuttil ma qatax minn negattività tiegħu u sostna li l-aħħar żviluppi ma sarux għax ħadmu l-istituzzjonijiet. Mhux għax ħadem il-gvern, mhux għax rid Robert Abela, mhux għax ħadmu l-istituzzjonijiet. Għal din id-dikjerazzjoni, il-preżentatur sostna kif dan mhux minnu e kif ma jistax ikun li l-istituzzjonijiet mhux qed jaħdmu għax fil-fatt qed jitresqu l-persuni quddiem il-ġustizzja. Iżda Simon Busuttil rid jibqa' jgħid tiegħu. Ma kif tista' tgħid li l-istituzzjonijiet mhux qed jaħdmu? Rajnihom aħna l-ġustizzja qed issir. Ma tistax tgħid li l-istituzzjonijiet mhux qed jaħdmu kif mhux qed jaħdmu ma kinux jitresqu. Le, ma naqbel assolutament. Għadek temmen li mhux qed jaħdmu. Bla dubju. Mistoqsi wkoll dwar id-double standards tiegħu, Simon Busuttil qal li għandu kull dritt ma jaqbilx u jgħid li jaqbel lilu. Imma tini ftiċas, għax di mhux qed nifhem, iġifieri meta l-inkjesta, għax tinkwetani di, u nara unfair, meta l-inkjesti bħal fil-każ ta' dawn l-arresti li seħħu, il-konklużjonijiet tagħhom kienu jogħġbuk. Temmin għal-maġistrat, temmin il-proċess ġudizzjarju. Imma meta l-inkjesta tal-Grant moġbitik xetajt li ta' hemm xi ħaġa li ma nafuwix hemm xi prova li ma rajniex. Din għadna rridu naraw ta' Ma skużi, jiena għandi kull dritt ngħid fejn naqbel u ma naqbel. Fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Simon Busuttil kompla ma dak li qal ftit tal-jemilu meta ddikjara li 4 snin ilu il-Partit Laburista rebaħ elezzjoni mbabsa. Issa Busuttil qal il-Partit Laburista xtara l-voti fl-elezzjoni li tilefu. Tant xtraw voti, Mark, illi ma kienitx elezzjoni fair għaliex inti trid tikkompeti ma' xi ħadd fil-gvern li qed jixtri il-voti bla doċċ, il-playing field mhijiex level, mhijiex ġusta. Qisu inti qiegħed tilab kontra tim logħba futbol ma il-tim ta' kontrik għandu il-referee mixtri u il-pitch flok qiegħed ċatt. Tela. Waqt l-intervista Simon Busuttil semma fost l-aktar deputati favoriti tiegħu u li issa jinsabu mdawra ma' Bernard Grech. Nafjen jiġini f'moħħi Jason Azzopardi din kollu jattakkaw. Jien nammira lil nies bħal Roberta Mezzola u David Kaza li għandhom il-kuraġġ illi jiddefendu lilna. Dawk jiddefendu lilna qegħdin. Il-preżentatur irrimarkalu wkoll atteġġament negattiv tiegħu iżda Busuttil spiċċa kif beda. B'ton negattiv fejn ma jġerraħx is-suċċess. Nimmaġina li kuna ħafna nies bħalissa jkunu qed jisimgħuk titkellem u jgħidu mettara Simon dejjem jitkellem fuq l-affarijiet il-ħżiena, imma kemm hu negattiv. Qed ngħid Simon biex nuża l-kelma li jużaw in-nies. Imma kemm hu negattiv, imma kif qatt ma jitkellem fuq l-affarijiet isbieħ li jagħmel il-Gvern Laburista u vera. Jisek dejjem titkellem fuq dak kollu li hu ikraħ biss. Ma tirrikonoxxix li hemm ħafna affarijiet sbieħ. Diffiċli titkellem fuq affarijiet tajbin.